Id-deputat Prim Ministru, deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fern ma ħassx illi kellu jiddefendi lil mexxej tiegħu. Dan wara li Roberto Bela ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jaħrab milli jwieġeb b'mod ċar u tont dwar deals illi għamel fil-proprjetà u mhux biss waqt li kien deputat parlamentari, konsulent legali tal-Kabinett, kif ukoll konsulent legali tal-Awtorità tal-Ippjanar. F'żewġ okkażjonijiet separati Net News staqsa lil Bela jekk avviċinax lill-Pulizija sabiex inaddaf ismu. Dan ukollu f'ebda mument ma żarda jwieġeb il-mistoqsija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Net News staqsa lil Chris Fern jekk hu jagħmilx minn kollox biex inaddaf ismu bi Chris Fern farfara u saħaq illi Bela diġà wieġeb. Dalodu saqsejt il-Prim Ministru domandi simili, Prim Ministru wieġibkom. Għax ma wieġibniex Wieġibkom, jien segwejt il-konferenza tal-aħbarijiet. Madankollu Roberto Bela fl-ebda mument ma wieġeb il-mistoqsijiet illi sarulu, iżda irrisponda dak illi ritu biss bis-solita narrattiva ta' spin u ħabi. Net News staqsaw koll il-Fern jekk il-mexxej tal-Labor iċċarax il-pożizzjoni tiegħu miegħu rigward dan l-iskandlu. Iżda hu ma weġibx u minflok daħal jiġri il-ġewwa. Ma ċarax il-pożizzjoni tiegħu miegħek jiġifieri Dr. Roberto Bela, Dr. Fern. Ma kellimkomx dwarha. Francisco Catania, Net News.